L-eżerċizzju ta' skrutinju tal-kandidati għal-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa wieħed fażul u superfiċjali tant li naqas milli jidentifika nuqqasijiet serji taż-żewġ kandidati li kulħadd jaf bihom. Għal dan il-Partit Laburista fejn fi stqarrijal ħadd saħaq kif dan kien eżerċizzju superfiċjali biex jaħbi l-verità li ż-żewġ kontestanti mhumiex dejni li jokkupaw kariga kostituzzjonali minħabba l-kondotta tagħhom fil-ħajja professjonali. Żied jintqalli l-Partit Nazzjonalista ta' ma jistax jittieħed bis-serjetà fuq tmexxija u governanza tajba. Iktar minn hekk qed juri l-faċċata kera tal-Partit Nazzjonalista meta jippruvaw jagħmlu eżerċizzju ta' diliġenza biex juru standards imma fil-fatt jaħbu fatti ta' nuqqas ta' governanza tajba. Il-Kummissjoni njora tal-kollox fatti magħrufa u allura ma tistax tittieħed bis-serjetà li daħlet aktar fil-fond biex tixtar dwar problemi li għandhom il-kandidati. Il-Partit Laburista nnota li l-istess Kummissjoni njora il-fatt li Bernard Grech sistematikament evada t-taxxa fuq medda 20 sena u mill-anqas kellu għal ritratti ta' 60,000 euro xi jħallas lill-kummissjarju tat-taxxi. Dan apparti li għal snin ġabar il-vatt mingħand in-nies u żamma f'butu u suppost tressaq kriminalment quddiem il-qrati iżda xi raġuni ma tressaqx. L-istess Grech ma ħallasx it-taxxa għal snin twal u ċaħħat lil Maltin u l-awċin 1,000 ta' euro li kienu devuti lill-kaxxa ta' Malta. Fuq in-naħa l-oħrem Adrian Delia li wkoll għadu ma ddikjarax għala sentejn ilu mal-awtoritajiet tat-taxxa. Lura fl-2017 l-istess Delia ġie mitlub jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu għat-tellieqa tal-kap tal-PN mill-Kumitat tal-Etika wara li falla milli jispjega dwar kont bankarju f'Jersey. Iż-żewġ kontestanti għandhom nuqqasijiet serji li l-poblu għandu jkun jaf dwarhom. L-inqas li sedet tagħmel il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonista kien ikun li tippubblika dan l-eżerċizzju f'isem it-trasparenza. Imma huwa ċar li din l-elezzjoni sħiħa hija eżerċizzju ċar ta' nuqqas ta' trasparenza u demokrazija serja, temm jgħid il-Partit Laburista.